Għall-ewwel darba mexxejja Ewropej jiltaqgħu ma' mexxejja Għarab bilan li jsaħħu relazzjonijiet bejn pajjiżi Ewropej u dawk Għarab. F'Sharm El-Sheikh fl-Eġittu summit laqqa fuq inizjattiva tal-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk u tal-President tal-Eġittu Abdel Fattah al-Sisi. B'dan tal-aħħar huwa wkoll iċ-Chairman tal-Unjoni Afrikana. Matul dan is-summit il-mexxejja qablu li hemm potenzjal kbir biex isaħħu l-istabbilità u l-prosperità taż-żewġ reġjuni. Il-Prim Ministru Joseph Muscat attenda għal dan is-summit li ddiskuta bosta temi, fosthom il-multilaterriżmu, l-investiment, il-jeddiet tal-bniedem, it-terrorizmu, it-tibdil fil-klima u l-immigrazzjoni. Is-summit serva wkoll ta' opportunità biex il-mexxejja jiddiskutu s-sigurtà reġjonali u l-istabilità, inkluż l-aħħar żviluppi fil-Lvant Nofsani u s-sitwazzjoni fil-Libja. Bil-mexxejja jaqblu li l-Libjani kollha għandhom jimplementaw il-bil politiku li ntlaħaq 5 snin ilu flimkien man-Nazzjonijiet Magħquda. Waqt li kienet jindirizza l-ewwel sessjoni plenarja, il-Prim Ministru qal li d-dialogu bejn il-Maltin u l-Għarab dejjem kien ta' priorità għal pajjiżna biex jassigura reġjun stabbli fil-Mediterran. Relevanza għalina bħala Malta huwa l-fatt li aħna nospitaw l-uffiċċju li taqqad biex ngħidu hekk ir-relazzjonijiet bejn il-Kummissjoni Ewropea u l-Lega Għarbija, uffiċċju li ilu Malta numru sew ta' snin u li minnu nnifsu juri l-vokazzjoni ta' Malta li tkun pont bejn iż-żewġ naħat bejn l-Ewropa u d-dinja Għarbija. Il-Prim Ministru tenna l-impenn ta' Malta li tkompli ssaħħaħ ir-relazzjonijiet ma' pajjiżi Għarab u tkellem dwar l-importanza li ż-żgħażagħ fiż-żewġ reġjuni jitħarġu hekk kif huma ċavetta għall-ġejjieni. Saħaq dwar l-importanza tat-teknoloġiji ġodda biex jissolvew l-isfidi dinjin li qed jaffaċċjaw pajjiżi Għarab u Ewropej u l-importanza tas-sem tan-nisa u taż-żgħażagħ f'dan il-proċess. Fil-waqt li qal li jemmen li t-teknoloġija tal-futur se jwasslu għal soluzzjonijiet li jfaċilitaw bosta sistemi u għalhekk li Malta taħdem fuq l-intelligenza artifiċjali u qed toffri bosta opportunitajiet fis-settur. Din hija għaliex Malta qiegħda tagħti daqshekk importanza lill-innovazzjoni, l-kwistjonijiet bħal huma l-blockchain, l-intelligenza artifiċjali. Nemmnu li permezz hekk il-relevanza ta' Malta bħala pont fil-Mediterran bejn l-Ewropa u d-dinja Għarbija terġa' tiġġedded u terġa' titkattar. Dr. Muscat temm l-indirizz tiegħu billi saħaq fuq il-bżonn li summit ta' dan it-tip isir avveniment regolari biex ikomplu jsaħħu relazzjonijiet bejn iż-żewġ reġjuni. Jakkumpanja lill-Prim Ministru fl-Eġittu kien hemm il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Karmelo Abela. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.